It-temp kalm fiċ-ċentru tal-Mediterran qed jgħin mhux ftit biex traffikanti ta' persuni jissoktaw bi vjaġġi klandestini lejn l-Ewropa. B'rapporti varji jirreferu għal moviment eluf kbar mill-kosta Afrikana. U f'ġurnata waħda biss f'Malta ddaħħlu madwar 370 immigrant fi 3 gruppi separati. L-erba' filgħodu għal ħabta ta' 8 iddaħħlu Malta 124 immigrant fosthom nisa u tfal. Dan wara li matul il-lejl ta' bejn it-3 u l-4 l-immigranti ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta hekk kif kienu jinsabu fil-periklu abbord dgħajsa fl-ibħra territorjali Maltin. L-immigranti kienu trasferiti fuq il-Petrol Boat P21 tal-AFM biex imbagħad aktar tard iddaħħlu f'Xatt it-Tiben. Bħalissa qed issir ħidma biex tiġi stabbilita l-identità ta' dawn il-persuni. Oriġinarjament l-AFM f'komunikat uffiċjali kienet qalet li se jidħlu 63 immigrant, iżda wara ir-riżulta li n-numru kien id-doppju. Imbagħad 3 sigħat wara rajna l-wasla ta' aktar immigranti. Din id-darba grupp ta' 147 immigrant li ddaħħlu Malta abbord il-Petrol Boat P61. Dan iżda ma kienx l-aħħar żbark, kien fadal aktar. Fil-fatt wara nofsinhar l-armata daħlet mal-100 immigrant ieħor li twasslu f'Xatt it-Tiben. Immedjatament bdew l-investigazzjonijiet min-naħa tal-pulizija li interrogat lil dawn l-individwi. Din hija l-5 wasla ta' immigranti f'Malta f'temp ta' ftit jiem, hekk kif il-ħamis li għadda iddaħħal grupp ta' 75 immigrant wara ħidma ta' salvataġġ mill-Forzi Armati ta' Malta, bl-għajnuna tal-Gwardja tal-Kosta Taljana u dik Libjana. Aktar kmieni imbagħad fil-25 ta' Mejju iddaħħlu Malta 216 l-immigrant li l-maġġoranza tagħhom kienu ġejjin mis-Sudan. L-immigranti kienu ġew salvati f'żewġ operazzjonijiet separati fiż-żona ta' tiftix u salvataġġ ta' Malta, wara li sabu ruhom f'diffikultà waqt li kienu fuq żewġ dinghies. B'hekk f'temp ta' ftit ġranet iddaħħlu f'pajjiżna kważi 670 immigrant.